Bonġu Emme. Omt? Illum għall-iskola. Qed isir il-ħin. Aħjar immorru? Min jaf kemm se tieħu gost tilab mal-ħbieb? Dik min tgħid? Ejtilha bonġu, Emme. Le, ma tridx tgħid bonġu? Qed tibża minnha. Se tkellmek, Emme, isma' x'se tgħidlek. Bonġu Emme, kif inti llum? Jiena tajba, grazzi. Anki Emme tajjeb u kuntent ħafna li qiegħed fil-klassi. Imma hawn xi ħadd ġdid illum. U Emme suppost imur ftit ħdeha. Jgħidilha bonġu, jistaqsija kif inhi, jgħidilha li jismu Emme, li huwa Emme. Isma' ftit lil Miss Anna. Qed turik x'suppost għandek tagħmel. L-għodwa tajba. Illum għandna għasfura ġdida magħna. Jisimha Lulu u ġejja minn pajjiż il-bogħod ħafna ħafna. Ejja fteħdejja Lulu. Tridx ngħidulhom ftit minn fejn int. Lulu ġejja minn pajjiż sħun ħafna, kbir ħafna u sabiħ ħafna. Ma tantx ilha li ġiet tgħix hawn mal-ġenituri tagħha. Lulu timmissja ħafna l-ħbieb, imma issa tixtieq tagħmel ħbieb ġodda. Lulu tħobb taqra u tkanta. Qed tara Emme. M'għandekx għalfejn tibża minn Lulu. Bħalek tħobb taqra u tkanta. U int tħobb tikol ukoll. U tilab u tilbes ta' xi dragun jew dinosawru. Kemm tixxibħu. Qed tħossok aħjar hux. X'qed tgħidilkom Miss Anna? Ħannara min jixtieq jiġi jgħidilna ftit xi jħobb u fejn joqgħod biex hekk Lulu tibda ssir tafkom bil-mod. X'taħsbu? Isa Emme, ibda int. Int għandek ħafna xi tgħid. Ftit kuraġġ kull ma jonqsok. M'għandekx għalfejn tistħi. Dawn kollha sħabek. U jien dejjem hawn. Tatam! Dejjem lest biex ngħinek. Inta f'dan li mhux hekk? U inti tixtieq li jkollok ħabiba ġdida oħra. Mhux hekk? Ara Emme, immaġinak li jilbes il-kostum ta' supereroj. Taf x'jiġri meta tilbsu? Le? Ikollok ħafna poteri speċjali. Isa ejja. 1, 2, 3! Iva! Emme se jitkellem! Emme huwa Merill u huwa l-asfur nazzjonali ta' dan il-pajjiż. Iħobb ħafna jaqra u jilab ma' sħabu, iħobb ukoll il-żaq u jikol id-dud, jieħu gost jilbes kostumi differenti u jimmaġina li jsir xi mostru. Meta jilbes ta' supereroj, iħoss li jkollu poteri speċjali bħalma qed iħoss issa. Joqgħod mal-mama u mal-papa f'bejt ta' ċkejkna fuq krejn. Jixtieq kieku joqgħod x'imkien isbaħ, imma meta kienu qed ifittxu post fejn se jibnu l-bejta tagħhom, ommu missieru ma sabux u allura bnewha fuq krejn fil-għoli ħafna. Emme jixtieq isir ħabib ta' Lulu. U jistedina d-dar tiegħu. L-aħwa Emme xi safrulek? Qed tara x'fik? M'għandix dubju li llum għamilt ħabiba ġdida u min jaf kemm għandha x'tirrakkontalek fuq pajjiżha. U tiftakar meta ltqajt marro l-ewwel darba? Kellek dudu u ma rridx taqsmu miegħu ħej. Ħrabt tiġri u spiċċajt b'xejn għax waqalek.
Imbagħad Elle kienet qed tikol frotta u ħallitek tikol magħha u sirtu ħbieb kbar. Emme jixtieq kieku jara dawn l-annimali kbar. Kemm hu kuntent li fil-klassi tagħhom ġiet ħabiba ġdida. Kemm għandha x'tirrakkonta fuq pajjiżha u fuq asafar oħra u Oj! Oj! Fejn sejrin? Dak ta' Emme?